qed naqra test mill-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitolu 6, li huwa test sabiħ ħafna u ta' min wieħed jirrifletti sew fuqu. Hawnhekk Ġesu imdawwar b'ħafna nies, b'folok kbar ta' nies, għalilhom jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Hawnhekk il-Lut bdew igerru b'nejnietom u bdew jgħidu dan kif jista' jagħtina ġismu biex nikluh. U Ġesu irrepeta: tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bniedem u tixxorbu demmu ma jkollkomx il-ħajja ta' dejjem. Nafu li Ġesu hawnhekk kien qed jitkellem wara l-miraklu tal-multiplikazzjoni tal-ħobs fejn ta' il-5,000 ruħ tom jieklu b'5 ħobżiet. Ġesu b'dan il-miraklu qed jipprepara biex jagħmel miraklu ikbar fejn lilna ma jtinix ħobs magħmul mill-qamħ, imma jtina lilu nnifsu ġismu u demmu. Kif qalu stess dan l-ikel ġdid li ħajtina mhux biex ngħixu bih ħalli nikbru, imma biex bih ikonna l-ħajja ta' dejjem. Din il-ikbar imħabba ta' Ġesu li wera lilna li hu tanna lilu nnifsu kollu kemm hu għalina. Nixtieq nagħmel daqsxejn ta' riflessjoni xkejkna l-ewwel nett dan il-miraklu jinkella dak li wieħed Ġesu l-Ewkaristija huwa maħqud ħafna mal-kelma. Aħna l-Ewkaristija l-ġisem u d-dem ta' Kristu ma nistgħux nifhmuh jekk mhux f'kontest tal-kelma tal-Alla. Għaliex ħadd minna ma jista' jimmaġina li ġo biċċa ħobs ġo ostja hemm il-persuna kollha ta' Kristu ta' Alla. Ma jistgħux nifhmuh kieku mhux għaxu stess għalulna. U għalhekk naraw l-importanza li aħna is-sakramenti ma nifirduhomx mill-kelma. Aħna nifhmu s-sakramenti biss jekk nifhmu il-kelma ta' Alla. Ġesu jgħidilhom lin-nies li dan il-ħobs niżel mis-sema. Aħna l-ħobs tagħna nagħmluh aħna mill-art, mill-qamħ, mit-tqiq. Ma dan il-ħobs għandu xi kwalità speċjali. Naħseb ħaġa oħra importanti li aħna meta ngħidu l-ħobs ma nifhmux biss il-ħobs li nieklu, imma għalina l-ħobs ifisser l-għajxien. Meta ngħidu aħna mulej għatina ħobżna ta' kuljum, mhux biex itina l-ħobs biss, ma biex itina l-għajxien, is-saħħa, ix-xogħol. Anke meta aħna ngħidu mar jaqla ħobża, mhux għax ħobża, imma l-għajxien tiegħu. Għalhekk Ġesu qed jgħidilna li lilna mhux ħajtina biss ħobs, imma ħajtina l-għajxien, għalhekk għandna min jiekol ġismi u jixrob demmu jkollu l-għajxien, il-ħajja ta' dejjem. Sintendi għalina diffiċli biex aħna nifhmuh, imma għaliex xi ħaġa ma nifhimiex ma jfissirx li ma teżistix, hux veru. Hemm ħafna affarijiet li Ġesu qalhom lill-Apostli anki huma mhux dejjem fehmuh. U għalhekk imbagħad Ġesu baqa' u jibqa' lilna iwassilna l-kelma tiegħu. Forsi xi darba naslu biex nifhmu il-messaġġ li hu jixtieq jagħtina. Mbagħad naraw li l-bnedmin il-Lut ta' dak iż-żmien kienu jinqalbu malajr. Filli li Ġesu riedu jagħmlu ħre u filli riedu ħaġruh. Ma nafx forsi wieħed ta' min jirrifletti ftit fuq dan. Aħna l-Ewkaristija nirċevuha għal-grazza tal-Alla u Malta u ħafna li għadhom jirċevuha l-Ewkaristija. Hemm bżonn li l-Ewkaristija tagħna ma tkunx biss drawa, imma nagħmluha realment il-ħajja tagħna. Jalla aħna nitalmu ngħixu bil-ħobs li tina l-mulej u bil-kelma tiegħu.